Ħareġ il-prospektus tal-Giovanni Curmi Higher Secondary għas-sena skolastika li jmiss waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-prospektus jirrifletti l-missjoni ta' din l-istituzzjoni edukattiva li tipprovdi edukazzjoni permezz tal-iżvilupp sħiħ tal-abiltajiet tal-istudenti. Il-Ministru Grima qal ukoll li dan il-prospektus huwa mfassal fuq l-ħtiġijiet tal-istudenti u bekk iħares lejn l-abiltajiet varji li dawn għandhom. Innota li din l-istituzzjoni edukattiva post-sekondarja tagħti wkoll l-istudenti pedament sod li permezz tiegħu ikollhom l-aħjar u l-aqwa tranzizzjoni bejn il-bank tal-iskola u d-dinja tax-xogħol. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-iskola Gaetano Calleja spjega kif dan il-prospektus jagħti l-informazzjoni kollha dwar is-suġġetti malma f'din l-istituzzjoni. Tkellem ukoll dwar kif matul is-sajf din l-istituzzjoni qed toffri wkoll opportunità għal sessjonijiet ta' konsultazzjoni lil dawk interessati mal-membri tat-tim ta' gwida u pariri tal-iskola. L-applikazzjonijiet għall-iskola sekondarja ogħla jiftħu fil-11 ta' Lulju u jgħalqu fis-17 ta' Awwissu.